Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza, grazzi ta' dawk li batuli fuq Facebook ta' Kuxjenza u anke fuq Instagram. Napprezza ħafna il-reazzjonijiet tagħkom u anke s-suġġerimenti. Il-programm tal-lum jitratta żewġ każijiet kiefra ta' ġenituri li sfortunatament tilfu lil uliedhom. Qed nirreferi għal mibkija Mirabel Falzon li mietet is-sena l-oħra ta' 22 sena f'inċident sfortunat ħafna fil-bajja ta' San Tomas, Marsa Scala, u qed nirreferi wkoll għal żagħżugħ Clifford Navarro illi miet is-sena l-oħra wkoll wara marda kiefra u ġiet hawnhekk il-mama tiegħu biex titkellem. Qabel ma nibda nkellem lil dawn is-sinjuri, Ivan, naf li inti ressaqthom lejja dawn il-persuni tafhom personalment, biss Clifford kien anka tafu tifel żgħir, għaliex taqt li nagħmlu programm fuqhom illum. Eżattament, Marja, kif qed inti llum għandna mistednin li żgur li apparti li tilfu lil uliedhom, però li nammira fihom u napprezza fihom hija li llum żgur anke sal-aħħar tal-programm dawk li ħajarawna llum dawn ħajkunu dawk in-nies illi mhux biss baqgħu hemmhekk wara l-mewt forsi u baqgħu jibku biss, imma wkoll għamlu kuraġġ. U aħna l-ħsieb tiegħi li llum ikunu magħna fil-programm kienet biex jagħmlu kuraġġ lit-telespettaturi tagħna, Marja, għaliex kemm importanti vera li hija tbatija li titlef il-uliedek, imma kemm importanti li rridu nkomplu niġġieldu ma' ħajjitna. U llum kif għadt inti għandna 3 persuni li żgur anke lilek stess illum hekk waqt li ħajkunu qegħdin jirrekontaw dak kollu li għaddew minnu, aħna fl-aħħar tal-programm żgur ħanajdu kemm huma nies ta' kuraġġ. Grazzi, Mirabel u Michael. Anzi, skużani, Charmaine u Michael u tifla Mirabel. Intom kull meta tkellimtu l-ammirajt il-kuraġġ kbir tagħkom, inċident ikraħ ħafna. Ħanibda bik, Charmaine, li titlef din it-tfajla tant sabiħa, fil-fatt is-sarraġija ħattella wkoll xi ritratti tagħha ta' 22 sena tfajla mill-isbaħ li titlifa ta' 22 sena f'inċident ma tajtx jien naf kienet sfortunatament jien naf kont qed tistennija ħabta u sabta. Ħanieħdok ftit lura, naf li ħanfakrek f'xi ħaġa meta sirt taf li f'daqqa waħda tlift lil din it-tfajla tant ħelwa Mirabel li naf kemm kontu tħobbu l-xulxin. Kont d-dar jien u jien kelli saqajja miksura u lestit li kollox u hekk u telqet f'xi sija u nofs mid-dar u qalt li ma ħammur. Qalt li jekk inqalalek xi ħaġa kolmi. Dik l-aħħar kelma. U telqet u fis-22 ċempel il-boyfriend tagħha lir-raġel għax kien xogħol ta' billi kien għadu kif iqum u ma laħaqx irrispondi. U mbagħad ċempel lili u għalli ejjew iġru għalli għax waqal ġebel fuq it-tifl fuq Mirabel għallu mhix tkellimna. U jiena qalbi għamlet tik u qalbi ħabbritni, tilhom it-tifla mietet. Mid-dar sakemm mort hemmhekk il-bajja ta' San Tomas. Jiena ma mortx. Għax jiena persi kelli siqi miksura bil-ġibs ma stajtx immur, irrid minnu wassanni. Għaxa frustrazzjoni minn xi xaddejt inti. Ħafna. Ngħidlek il-verità kelli dak iż-żmien kelli bżonn it-terapija, kien ġiet tat-terapija ħabba dari u ġennintu tat-terapija tlu mititli t-tifla, mititli t-tifla. Għalli mititlek it-tifla kif tajtetlu hekk issa tara. Tlu qalbet ħabbarni li mititli t-tifla. It-tifel niżel minn fuq għandi ġuvni mar raġel marru kienu sejrin u f'nofs ta' triq ma baqgħu sejrin marru l-isptar. Michael, bla dubju qed temozzjona ruħek kif qed tisma' ferita, qed niftaħlek ftit il-ferita s-sena l-oħra, inti mort tiġri, inti wkoll l-istess mistoqsija, mill-imma emozzjonijiet batija enormi għaddejt meta ħafna. Għax l-ewwel ma x'inhi ċemplulek inti moħħok ħasib qajl naħseb li għamiltlu xi 15-il telefonata wara xulxin, qed kelmek jgħidli le. U nimxi bassiħor bil-karozza niftakar it-tifel beda jisuq xi askonna fejn sejrin. Wasanna sa fejn Monte Cristo. Għambat għalli ġiet l-abbonanza, innamrat li kella,
Għallew ġew tal-protezzjoni u tfixkel, moħħi tfixkel mbagħad. Għatlhom mela ħammu l-emerġenza, nistenniekom hemm. Mbagħad l-emerġenza mela minn l-ewwel indunajt għax kif qishom bdew jimxu magħna kellna jiena it-tifel u uħti. L-ewwel nies li konna hemmhekk kif bdew qisu qalulna ejjew naqra magħna fil-quiet room u hekk għatlu l-tifel trabel għandna. U daqshekk. U domtu tistennew biex ħadtu l-aħbar jew? Mhux ħafna. Le mhux ħafna, mhux ħafna. Nirringrazzja l-tobba niftakar wieħed biss jismu Dr. Joslin. Tal-emerġenza. Illi miskejn jiġi jgħidlek dik l-aħbar ma tantx. Mbagħad li ċempluli għaluli biex niġi. Lila għalli ċempilla u għalli ċempilla u għalli dik trid tiġi u. Bat mortu ġifieri, mortu hemmhekk. Wasluni, mort u mbagħad jimbqajt fil-karozza x'peress ikun bil-ġibs ma stajtx ninżel u malli rajġejjen in-nersi slejja biex ikellmuni u tabi. Qedtilhom mititli t-tifla bdejt nibki ngħajjed, qabbewni fuq stretcher. Hemmhekk qed naraw filmat ta' Mirabel. Għandkom raġunu. Kienet ħelwa ħafna, ma nafiex, ma ksid deskrivu l-ftit ħalli telespettaturi u aħna. Kollox kella, mhux għax it-tifla tiegħi. Kella qalba tajba ħafna, tħobbtejn ħafna, karattru tal-bliħ, għax fej konna nkunu jien u għax jena ma konx ngħid dik it-tifla tiegħi, jien u ħbieb, il-ħabiba tiegħi. Daqs kemm konna ninżlu livell ta' xulxin, kullum kien flimkien. Li għalkemm u hekk in-nies hekk il-ħbieb kienu jgħidulna qiskom iddew iddo, għax kull fejn tara lila. Tista' taħseb immur għalija x-xogħol. Iwassala missiera u ġili wassalta jien ukoll. Għax anke miegħek niftakar kien hemm ritratti ta' meta qalaqt żmienek inti ritratti sbieħ dik l-imħabba. X'temm missjem minna Michael? Ħafna. Jien missi ħafna l-istorbju tagħha. Kif se tiddiskrivija? Kienet isa għalija kelli isni t-tifla u t-tifel. Għax anka pereżempju nċempila ngħidilha ħan it-tardja xogħol jew hekk tgħidli l-klieb hekk f'idejja. Kontu viċin ħafna. Ħafna. Naraw anka miktar ritratti tagħha fil-fatt forsi reġija tella aktar ritratti ta' Mirabel u niftakar li meta mietet kien hemm splużjoni fuq Facebook, ġifieri kien hemm ħafna nies li jħobbuha, jammirawha. Għaliex taħseb kienet maħbuba daqshekk? Għax kull fejn tkun ikun ix-show ngħidulu, għax inna tinqogħdu niftakru noqogħdu nitqu. Għax aħna ma niftakrux fil-mewt tagħha biss, niftakru fis-sabiħ tagħha wkoll u kemm ħallit ferħ. Anka qodni sal-lum, pereżempju, jiena kull fejn immur irrid insemmi anka mun nimxi l-ħin kollu mpalla fuqha ma' min immur. Hawn noqogħdu nitqu ma' min immur għax hi kienet tagħmel ħafna affarijiet. Hekk li ddaħħek storbjuża minn dak it-tip kull fejn tmur. Hekk, pereżempju l-petċop ta' ħdejna jgħid li niftakara u daqqas ma kienx titlattara tibda tajatlu minn isfel. Tgħidlu ġibtlek eżempju l-kelba jew hekk, hi kellha dawk hekk. U vera kienet kellha karattru hi. Tal-bliħ il-karattru. Ma kulħadd kienet tmur tajjeb, ma kulħadd. U tgħinek, tifla tgħinek. Kulħadd. Kont insemmilek tal-klib, pereżempju aħna x-xogħol tiegħi jirrikjeda raħin jistrambi. Ġifieri jekk jiena ħan inqabad xogħol. Ġieli l-tifel daqqax sajjer il-futbol, it-tifel jilab il-futbol u kellu xogħol ieħor u sajjet magħna wkoll. Imma hi anke tgħidlek ħalli f'idejja. U mill-ewwel kont ngħidha pereżempju ħan it-tardja xogħol mier, tgħidli fidi l-klieb. Nagħlifhom u noħroġhom. Kienet responsabbli ħafna bħala tfajla. Ħafna.
Ħalli ngħaddu għal każ ieħor imbagħad nerġgħu nsemmu bix-xieraq lil Aziza Mirabel. Storja oħra Liz Navarro ukoll niftakar Clifford Navarro, niftakar jgħidulu Clifford Navas, naħseb kien forsi il-laqam tiegħu Navarro miet is-sena l-oħra f'Diċembru tas-sena li għaddiet wara marda kifra. Liz, inti tajt li parti minn qalbek mietet miegħu. Tfisser li ftit dak li għaddejt minnu. Cliff, jina, it-tfal, nħobbom it-tnejn, nħobbom immensament. Dak tifel ieħor, u Għandi tifel ieħor Darren, iżar minnu. Cliff, konċ rajtu meta kelli 20, ġifiri ma tantx kien hemm differenza fl-età. Dejjem niġri bih għand kaffiero, modeling, kien jisfem borromu Latin, kien jilab futbol meta kien żgħir. Dejjem niġri bih karnival, kont nilbisom tal-karnival. U fl-istess ħin kif qalet is-sinjura konna jisna ħbieb. Jiġifieri minn dak it-tip ngħidlu ħamu sal-belt, jgħidli ġej miegħek u morru nieklu wara. U ngħidlu ejja, sejra dawra bil-karozza, xrej karozza ħamur ġirja bil-karozza. Ħaniġi miegħek kullimkien. Konna hekk jisna ħbieb u kien jittrattani ta' ħabiba wkoll jiġifieri. Bejn il-perjodu li sfortunatament ħallina u meta marat kemm kien hemm żmien li dan marit? Sena u nofs. Sena u nofs. Sena u nofs. U diġà kontu tafu li hu m'hemmx tama li jfiq jew nkella kien hemm perjodi fejn forsi kontu qegħdin tittamaw li joħroġ minnha. Le, ma konniex nafu mal-ewwel, sirna nafu fl-ewwel ta' Ġunju. Hekk ma konniex nistennawha jiġifieri għax da ma kellux affarijiet. Tkun tistenna li ħajkollu kanser. Sirna nafu fl-ewwel ta' Ġunju, fl-aħħar ta' wissu konna morna Londra biex jagħmel operazzjoni. U suppost jagħmel operazzjoni għadna xartijiem u ġejna law. Ma kellux ikun hekk għax law mamlulu kellu xi drains ħabba l-operazzjoni u b'dawk id-drains ma jistax jisifer bihom. U wara li neħħejna d-drains u għedna ħamorru lura Malta kienu qaluna ħajjagħmel il-kimo. Sinna nafu li jisu m'hemmx tama, jisu fl-aħħar ta' Marzu ta' dik is-sena li miet. Kienu qalulna li pasbeċi beda jinfirex u li m'għandux fejqan imma li ħajtuh treatment biex iżommuh ħaj kemm jista' jkun. U mbagħad konna jisa nafu li m'hemmx tama fl-aħħar ta' Ottubru ta' qabel ma miet. Ġifieri. Inti għaliex kont ktibt post niftakar dwar il-fatt li ma tistax tgħix kif kont tgħix qabel. Ma qed intellaw ir-ritratti ta' Clifford. L-istess, meta Clifford ħallina, dak immaġina li huwa ħuħ Darren u xejn. Meta ħallina wkoll splużjoni kien hemm fuq Facebook ħafna u ħafna u ħafna. Kien iħobbu li ħuħ ukoll, kien hemm Kienu jisom id-diju wkoll jiġġieldu imma ikollhom xi problema jitqatlu għal xulxin, anke kienu l-iskola, jaqbżu għal xulxin u hekk. Hemmhekk l-Ingilterra, nimmaġina x'qed nara fis-sorijiet hemmhekk. Liz, għaliex għat li parti minn qalbek isa issa mietet wara li tlift il-Clifford? Titlef it-tfalu. M'għandekx eżess minnhom? Taħseb li jkunu l-futur tiegħek u li tkun tixtieq. Tkun tixtieq tarhom jiżżewġu u jkollhom familja mhux li tidfinhom. U kif għedlek tlift ħabib u fakritni ħafna Mirabel il-karattru simli ta' tifel tiegħi dejjem jitħaq, dejjem jikkummedja, nkunu qegħdin f'xi sitwazzjoni daqsxejn serja u jisna nibdew ninkwitaw u jara kif joħloq ċajta minna biex jidaħħaqna. Jiġifieri qabel nkunu fejn nkunu bih dejjem kien ikun hemm l-istorbju, dejjem id-dak, iċ-ċajt. Issa naqas u ħafna. Ħanistaqsikom it-tnejn soqsija wkoll diffiċli. Liz, inti meta tidħol id-dar u taf li mhux qiegħed hemm. Kemm dom biex jekk adattajtx wara kollox li tiftaħ il-bieb u Clifford mhux hemm? Ma nafx, li kelli fil-bidu meta kont nidħol id-dar kont qed noqgħod id-dar tiegħu u ma rridx nitlaq mid-dar tiegħu għall-ewwel għax kont inħoss il-preżenza tiegħu, kont inħoss paċi. Kont inħoss paċi kbira meta kont nidħol id-dar u hekk. Ħallejt l-affarijiet tiegħu kollha hemm
biex jifakruni fih. Imma jibsa u anki id-dar tagħna fej trabba. Tidħol tara s-sodda vojta. Fej darba kien hemm l-istorbju u issa m'hemmx. Michael, issa qed tifhem eżatt. 100% u dawk li timmissja. Aħna t-tifla qiegħda magħna x'kremajnija, ġifieri qiegħda hemmhekk. Ma xi ġieli anke jew moħħok jibda jismanka l-bib tkun waħdek jingħalaq. Jisek il-ħin li tkun li forse tiġi jew hekk. Imma ħajtek ma tistax tibqa' kif tkun. Qatt. Diffiċli ħafna. Titħaq mal-ħbieb, tiċċajta, toħroġ mal-lemma. Bekk il-ħin kollu tarġa' tmur lura. Għax inti ma tista' qatt tqum filgħodu tinsal il-bintek. Jiena issa dik opinjoni tiegħi jew xi nħoss jien. Ma tistax tqum filgħodu u tinsa t-tifla. U daw iż-żminijiet ta' Ivan nitkellmu ħafna fuq għax nifhmukom ukoll f'ċertu sitwazzjonijiet. Meta jiġu żminijiet ta' festi, issa qegħdin qrib il-żmien. Kemm huwa diffiċli u kemm forsi rridu nappellaw li noqogħdu attenti. X'nikdbu. X'ngħidu anka għalikom daw iż-żminijiet issa se jkun it-tieni mill tagħkom mingħajr it-tfal. Kemm tħossu għadi? Diffiċli ħafna. Il-bira hu kellu l-birthday il-raġel. Jiena ktibtlu għetlu tini birthday minar it-tifla hu. Ibsin ħafna l-festi għal-kemm u hekk asnar ma jien fil-miliet għax jinaf. Naf li kienet il-hobby tagħha. Inniżlu l-affarijiet minn fuq, torganizza, immorru ġal-ħwienet tgħid li ma jan ix-xudi. Ġifieri issa ma dekx tarma. Forsi l-qoddim ma dafx. Forsi l-qoddim forsi jkolli n-nepotijiet ta' tifel għax jien għandi tifel ieħor ikbar minna, għandu sena ta' u 5 xhur ikbar minna. Imma ma nħoss u għalkemm u hekk jien issa tlajt it-tieni solar wara sena. It-tieni solar fejn kienet tgħixi? Le, għax aħna għandna terraced house u il-qagħda tal-sena u 4 xhur mejta. Jien għamilt sena u 3 xhur isfennejx, ma rridx nitla' fuq xejn. Ħassejt hekk. Toqla kbira, mhux għax nibżata, imma ma nafx, qisu ma kien hemm xi bdejt li titlax. Nipprova nitla' u nerġa' mmur lura. Mbagħad tlajt waħdek. Tlajt waħdi, imma fil-kamra tagħha ma tħallx. Kollox kif inhu, l-arusa tat-tifel tidħol imbirikalla u tieħu l-affarijiet tagħha li jkollha bżonn, imma jien għadni minix inħoss li nidħolha l'issa. Ngħid daqt nidħol nara naqra xemm, imma l-aġenzi biex jgħid li le għax tieħu kedda. Hekk. Għax naf, pereżempju, fil-kamra tagħha naf xi storbju kien ikun hemm. Storbju tiftaħ li ir-radio ta' jien ngħidilha tbexxaqlu mier. Hekk, u d-dar vera waqgħet ħafna fiskiet aħna. Għax kienet vera allegruża. Hekk. Liżu inti, meta jiġu dawn żminijiet ta' festjalik ukoll it-tieni miliet. Tiġrili u anke kollok sempliċement birthday. Mod birthday party fil-li qed titbissem, fil-li ġie l-ħin biex taqsam il-kejk u tibda tgħid taqbiżlek demax tgħid kieku Cliff qiegħed hawn magħna u dejjem wieħed inqas u daw il-family events speċjalment. U kien karattru ferriħi Cliff ukoll u kien jħobbu ħafna li spal Mirabel hekk kien ħafna ħbieb li postjaw. Dejjem jidaħħaq, kien iħobb jgħin ukoll anke meta konna Londra, jiġifieri għaddej bil-kimo u hekk. Jiġi xi ħadd ġdid hemmhekk Londra u ma jafux minn fejn ħajmorru jixtru. Issa ngħinkom jiena, issa noħodkom jiena. U anke fimt għamlu kuraġġ u hekk. Mhux talli ma kellux kuraġġ u talli kif kien ġifri kif kien jiddilja mal-marda minn kelli kifra? Minni kien bellaħni għax hu kien wieħed kien jibża mit-tobba, jiġifieri t-tobba dejjem kien jibża minnhom. Ġifiri miskin naħseb jiena dik li ġralu, anke kum marant it-tabib qabel forsi għadu għaj. Imma meta sar jaf li kellu kanser kalm, qatt ma qal għaliex jiena u għalfejn ħammut. Dejjem kien jgħidilna
ekkellu jkun. Kien koraġġuż ħafna, ġifieri sal-aħħar. Kultant nibda ngħid forsi biex ma jinkwetanix, ma nafx. Jien ma kontx nikbi qudiemu biex ma ninkwetax lilu, u naħseb hu ma kienx jgħid lilna biex ma jinkwetax lilna. Kif tixtiequ illi naf li t-tfal tagħkom żgur għalkemm ma nafhomx imma mill-ħajja li jgħixu kienu ta' aspirazzjoni għal ħafna nies, kemm Mirabel u kemm Clifford. Anka żeraw fin-nies ħafna tama, ħafna kuraġġ, taw ħafna mħabba wkoll, għax kieku ma jkunx hemm dak ir-rispons tan-nies. Kif tixtiequ li b'xi mod għax żgur kien jieħdu gost kieku tagħmluha din li tkomplu tfakru l-memorja tagħha l-Mirabel? Li nibqgħu nitkellmu fuqha ħafna u li ħadd ma jinsija. Hekk nibqgħu nġorru l-memorji tagħha sbieħ. Hekk. X'tista' Irrid nikkumplimentakom it-tnejn u anke lil Liz, ma nafx Vanessa tistax tikkummenta u kontattili din biex tippreparani għal dal-programm. Li minkejja din it-telfa ta' l-ar li jista' jiġrilek illi jmutu l-uliet, kulħadd hekk jgħidha u hekkej. Jiena kont ngħid, sorry, meta mitet il-mammi u d-dedi tiegħi, kont ngħidhom mispiċċat il-ħajja, imma meta jmutu l-uliet, tanti kifra. Għax inti qatt ma tobso, inti kemm l-om u kemm il-missier, kull ġenitur, ħadd ma jixtieq li jmutlu uliedu qabilhom, dik qas tgħaddilek minn moħħok. Inti dejjem tgħid aħna mmutu u ma tmutlek bintek qablek kifra wisq, l-ar uġġett li jista' jkollok fil-ħajja. Però rrid nikkumplimentakom kollha kemm intom is-serenità li ġejtu biha fl-istudju. Minkejja ditbatija kollha kemm intom impressjonanti u qalli biha Evan, is-serenità hemm il-paċi li jista' jkun li nemmen li Mirabel u Clifford qegħdin iżommukom kalmi, l-ispirtu tagħhom għadu ħaj. Nemmen. Vera, nemmen ħafna. Jiena meta jiġi xi ħadd id-dar tagħna, l-ewwel kelma li jgħiduli kemm hawn paċi ġod id-dar. Attara. U tant inħoss paċi, tant ersaqni iktar lej Alla, mhux biżista, imma vera, tant tagħna paċi iktar u mħabba ġod dar, inkredibbli. Inkredibbli. U l-iżżed taqbel ukoll. Ħafna. Għax, tafx ngħid, kont inħobbu ħafna, għamilt kollox, ġimmi mhux għax kien marit, ta' ma jaf Ivan. Rrit jimodella, ħattu jimodella, rrit jisfen, ħattu jisfen. Kull marit, dejjem kon nara kif nagħmel biex nikkuntetta. Allora m'għandix dispjaċir, qatt ma nqassu minn xejn. Mhux għax kont naf li kien se jmut. Tikkummenta jiena qed inħossa llum, ġifi dak li qed tgħidli qed inħossu llum. Illum naħseb Marija kemm ili nagħmel programmi fuq problemi, fuq affarijiet tiegħi, u anke kemm ili niġi f'dar programm kważi sa kull ġimgħa li ta' darba emozjonajt ruħi. Għaliex rajthom deħlin dik l-enerġija, kelli l-opportunità nkellimhom u għandhom ħafna fidi. Imma llum hekk ħassejt ħafna li x'tidher it-telfa f'qalbhom hemm qiegħda, però minkejja li għandhom dik it-telfa u dik il-weġa, xorta mbagħad jippruvaw jaraw kif ħajsemmu l-itfal tagħhom verament bil-ferħ u jridu jkomplu anki huma jkunu pożittivi. Illum verament hekk ħassejt meta rajthom pereżempju jibku. U kienet hekk, illum minn qabel il-programm ħassejt sensittiv jiena. Allura meta tara xi ħadd jibki iktar tħoss ma fiha xejn billi tibki ta'. Imma wkoll kemm hu sabiħek illi daw in-nies illum kellhom dan il-kuraġġ jitkellmu minn kemm hemm nies li ma jitkellmux Marija ġvera. Ekku, u llum innotajt ukoll li llum kelli mistiedna li t-tnejn żgur fehmu l-xulxin, fatħin kollu kull kelma li jaqtajt Charmaine taqbel Liz, kif jitkellem Michael l-istess, Michael jaqbel ma Liz, għax kollha jafu eżatt dik it-batija. ċaġa żgħira, naf li ħanalqu dawt il-programm. Kienet meta għattu pereżempju issa fil-miliet ma nżejnux. U inta tinna wkoll it-tifla kienet tħobb iż-żejn, vera. Jiena nemmen u naħseb nixtieq ngħaddi għalilek u ngħaddi għat-telespettaturi tagħna li nitkellem ħafna fuqha. Jekk dik ix-xi ħaġa kienet tħobb tagħmilha t-tifla, kieku jiena nagħmilha din is-sena. Nippruvawa imqar noħorġu l-bambin din is-sena. Naqbel miegħu, u nemmen anke t-telespettaturi tagħna jagħmlu l-istess. Taqbel?
naqbel. Ejja nippruvaw. Għamela għadu nur Mirabel, ekkajdil għal Mirabel ħanamela. Jena per eżempju, i kienet tħobb ħafna taranni nil-libes, taranni namel Mela, xari, mela. taranni namel. Allura ħabba fija namel daw l-affarijiet. Għamel kuraċi naqbel mivan biex tamel xaħġa tejt imqarb il-mod, xaħġa zaħira jew tamel il-Christmas tree biss. L-importanti li trid dejjem tafda fil-mulej. Ekku. Ħalli ju jgħinek u vera jgħinek. ħafna u jtik ħafna sabar inkredibli. Proset, għax ġimil ta' messaġġi Sabar ħriġtu. importanti. Dak jtik ħafna sabar indulleħ kemm jienu kemm ir-raġel u dejjem ngħidlu aħna maħniex weħedna Ġesu. Proset. Dejjem. Charmaine, Michael, Liz, grazzi immensament sax l-lum zrajtu messaġġi ta' tama u dak huwa kuxjenza li mhux biss nisimgħu dbatija ma li nqumu minna, rridu nagħmlu kuraġġ għax il-ħajja taf tkun kif raw sabtek mal-art imma is-sabiħu li terġa' tqum u terġa' tqum anke għadu nur uliedkom għadu nur Mirabel u għadu nur Clifford in-Navas. Nirringrazzjakom minn qalbi li ġejtu, grazzi Ivan, grazzi lid-direttur James Azzoppardi, segwu kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram, ikolkom ħafna informazzjoni, u mbagħad wara għax jistaqsuni ħafna anke dawk li jaraw mill-Awstralja, jien dejjem intellaw fuq YouTube iċ-channel ta' TVM News. Jiġifieri u taraw anke l-links tagħhom fuq Facebook ta' kuxjenza wkoll. Grazzi dawk kollha li qegħdin fil-kamra tal-kontroll, dawk li qegħdin miegħi fl-istudio, il-James Azzoppardi u jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.